Beda kollox minn Kastilja, literalment. Kienu dawn l-ewwel ftit siġar li tqaċtu minn Gvern Laburista meta ħa fidejh it-tmexxija tal-pajjiż. Iżda dawk kienu biss l-ewwel sinjali. Minn dakinhar l-hawn kienu mijiet is-siġar l-oħra li tqaċtu minn diversi postijiet, tant li tqanqal sentiment qawwi fost is-soċjetà ċivili li waslet anki għal protesti fit-toroq u rabja kbira li tinħass anke fil-medja soċjali dwar dan is-suġġett. Rabja għal massakru li sar f'Santa Luċija, rabja għal massakru li se jseħħ fi ftit jiem oħra f'Ħattart bl-iskuża tal-proġett tas-Central-Link. Iżda jekk il-massakru fuq is-siġar ta' Malta ma kienx biżżejjed, issa l-Gvern dar fuq dawk tgħawdex. Video li tella fuq paġna fuq Facebook ħoloq aktar rabja kif qed juri ħaddiema jiżbru siġar qrib il-ħbajja ta' Xlendi qabel jinqalgħu biex skont informazzjoni li għandna jitwettaq il-master plan tal-Gvern għal din iż-żona. Id-delirju ta' tqaċċit ta' siġar f'Malta u issa anke f'Għawdex iħallik taħseb u tewden x'inhi r-raġuni vera wara dan il-massakru.